wara il-kundanna mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin għall-aġir tal-Ministru Silvio Schembri fil-konfront ta' ġurnalista Net News minħabba li Schembri ħoloq video fuq l-internet biex bih jipprova jirudika l-axjol ġurnalistiku ta' dan l-istazzjoni, il-Ministru issa qed jgħid li l-aġir tiegħu kien inftiem ħażin. Ħalli noqgħod attent kif nitkellem ovvjament għaliex marriċ li b'xi mod il-messaġġ tiegħi jinftiem ħażin. Ma xi ġurnalisti. Din il-ġimgħa l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin f'istqarrija ċanfar lill-Ministru tal-Ekonomija u qal li jaġixxa b'intimidazzjoni u bullying. L-IGM kien qiegħed jirreferi għall-filmat li tpoġġa fuq il-Facebook ta' Silvio Schembri fejn il-Ministru qatt tassilta mid-domanda li jagħmel il-ġurnalistana u kiteb ismu apposta taħt il-filmat, azzjoni li ġibtet lista sħiħa ta' kummenti ta' minbeda fuq l-internet. F'din il-konferenza partikolari l-ġurnalista Net News kien sempliċiment poġġa domanda dwar il-pariri li qed jieħdu Silvio Schembri u Robert Abela mingħand l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, mistoqsija li tant dejqet li Schembri li jagħmel minn kollox biex jipprova iwaqa' għas-Suvjet. Issa infatti wara ċ-ċanfira liha, it-tweġiba tal-Ministru għal mistoqsija simili inbidlet xi ftit. Dan huwa gvern jitkellem ma' kulħadd. Intant, wara xhur ta' insistenza, il-Gvern laqa talba tal-Partit Nazzjonalista biex l-Oppożizzjoni tkun tista' tagħti l-proposti ekonomiċi tagħha ħalli noħorġu mill-kriżi li ġabet magħha l-imxija tal-Koronavirus.